One News huwa informati li l-MUMN ordnat lill-infermiera sabiex ma jaħdmux fl-Extension Corridor u Extension Area 1 tad-Dipartiment tal-Emerġenza. L-MUMN qed tgħid li ordnat din id-direttiva biex tissalvagwardja s-sigurtà tal-pazjenti. Din id-direttiva ħarġet wara li kompli tiggrava s-sitwazzjoni fid-Dipartiment tal-Emerġenza konsegwenza tan-nuqqas tas-sodod f'Mater Dei. Biex jagħmlu tajjeb għal dan in-nuqqas fl-aħħar sigħat bdew jintużaw dawn iż-żewġ kuriduri fl-emerġenza ħalli fihom joqogħdu l-pazjenti. One News huwa informati li l-infermiera li jaħdmu fiż-żewġ areas tal-emerġenza ilmentaw mal-MUMN li dawn iż-żewġ kuriduri mhumiex tajbin la għall-pazjenti u anqas għall-istaff. Għalhekk l-infermiera qegħdin jisqu li ma jistgħux jagħmlu interventi mediċi anke jekk it-trattamenti jkunu ġew ordnati mit-tobba. Filmati amatorjali li t-tnejn waslu għand One News ikkonfermaw il-problema ta' pazjenti fil-kurituri tal-emerġenza konsegwenza ta' nuqqas ta' sodod fis-swari tal-Isptar Mater Dei. Il-post il-ġdid li fih qed jitpoġġew il-pazjenti ma hemm ebda privatezza jew wisq anqas dinjità. Il-kurituri tantu mażar illi l-pazjenti qed jitħallew fuq stretchers għaliex is-sodod ma joqogħdux. One News huwa informati li b'kollox matul il-jum ta' tnejn f'dawn il-kuriduri kien hemm mal-40 pazjent. F'Ottubru tal-2011 il-Ministru Joe Cassar kien iddikjara li kull pazjent li jidħol l-Isptar Mater Dei jiġi trattat mod dinjitus. Informat li l-pazjenti li jiddaħlu l-Isptar Mater Dei kollha jiġu trattati b'mod dinjitus u dejjem jingħataw sodda irrispettivament miċ-ċirkostanzi. Sorsi qrib id-Dipartiment tal-Emerġenza li tkellmu ma' One News saħħu li t-tmexxija tal-Mater Dei m'għamlet xejn sabiex issolvi din il-problema u issa tirrikorri għal soluzzjonijiet aġġelija. L-istess sorsi qalu lil One News illi it-tnejn wara nofsinhar l-emerġenza spiċċat mingħajr stretchers bil-konsegwenza illi pazjenti tħallew fuq l-stretchers tal-ambulanzi. Dan wassal biex għal xi ħin ċerti ambulanzi ma setgħux jintużaw. Dawn il-filmati jikkontradixxu d-dikjarazzjonijiet li jagħmel il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar fl-aħħar xhur. Inna li qtajni għal-problema tan-nies jistennew fil-kurituri għadhom iġibuha fuq it-television u ejja. Skont informazzjoni li ingħatat fil-Parlament fl-aħħar 3 snin, 10,500 pazjent spiċċaw fuq stretcher fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei minħabba nuqqas ta' sodod fis-swali.